Għala storja oħra li xtaqt naqralkom illum meħuda mill-ktieb Minn fuq l-adba ta' Charles Asa jisima It-tfajla tal-biljetti. Ftit ilu kont għaddej minn triq fejn hemm kumpless taċ-ċinema u billi kien is-sibt filgħaxija kien hemm ħafna nies l-aktar żgħażagħ qegħdin jistennew biex jaqtaw il-biljetti. U dan fakkarni fi ġrajja ta' żmien żożiti. Fi żmien iċ-ċinema kien l-aktar mod ta' divertiment popolari, speċjalment nhar ta' Ħadd u fil-jiem xitwin. Għal ħafna nies il-ħarġa ta' nhar ta' Ħadd kienet mistennija. Kienu jbidlu biex imorru ċ-ċinema u tista' tgħid iċ-ċinemajiet kollha kemm fl-ibliet kif ukoll fl-irħula kienu jkunu mimlijin daqs bajda. Jekk ma taqtax minn qabel ma kontx tilħaq post. Ħafna kienu jmorru jaraw xi film fiċ-ċinema tar-raħal tagħhom għax inqas problemi ta' trasport. Iżda fiċ-ċinemajiet tal-Belt kienu jmorru ħafna nies u triq ir-Repubblika kont tistħajjilha baħar ta' nies għal ħabta tas-sitta, hekk kif dawn ikunu deħlin biex imorru jaraw il-film f'xi wieħed minn ċinemajiet li kien hemm fil-Belt. Iċ-ċinema kont inħobbu u għadni. Illum ma mmurx daqskemm kont immur meta kont żagħżugħ għal ħafna raġunijiet, imma meta kont żagħżugħ ġieli mort nara 2 films f'ġurnata. Kont inħobb immur tal-aħħar li kien jispiċċa ftit qabel ma titlaq l-aħħar karozza mill-Belt lejn ir-raħal. U mhux l-ewwel darba li tlifta u kelli nimxija sad-dar. Jiena ħbibi konna mmorru naraw film kull nhar ta' Ħadd u ġieli anki fost il-ġimgħa. Mit-tnejn konna nibdew nippruvaw niftiehmu liema film se naraw u min minna se jidħol il-Belt biex jaqta' l-biljetti għal kulħadd. Mhux l-ewwel darba li ma daħal ħadd jaqta' u allura l-ħadd filgħaxija konna nidħlu il-Belt ftit kmieni aktar mis-soltu biex infittxu lir-raġel tar-raincoat kif konna ngħidulu u min għandu nixtru xi biljetti bil-black market. Dan kien jixtri qabda biljetti u joqgħod f'post strateġiku fejn seta' jsibu kull min kien irid jara xi film u lest li jħallas ftit aktar milli suppost. Ma naħsibx li kien jaf jikteb u jaqra għax kien jara fil-biljetti tal-liema ċinema huma billi kien qiegħdhom f'xi but partikolari tar-raincoat. Kien fih karattru u xejn ma konna inħabblu rasna li konna nħallsu ftit soldi aktar biex nieħdu l-biljetti. Bil-ftit li kien jaqla kien ikollu biex jixtri xi ftit pastizzi u jieħu tazza te minn ħanut li kien hemm qrib iċ-ċinema. Ngħid għalija dawn il-karattri minn dejjem kienu jaffaxxinawni u għadhom sal-lum għax wara kollox huma dawn it-tagħlin li jagħtu ftit kulur lill-ħajja kultant monotona u stereotipizzata li ngħixu fiha. Imissa ħalli niġi għal ġrajja li semmejt fil-bidu. Kelli ħabib li daqsi kien iħobb iċ-ċinema. Konna mmorru flimkien u billi kien jiddejjeq imur jaqta' l-biljetti, kont immur jien. Imma ġie żmien meta dan beda joffri, kważi insisti, li imur jaqta' l-biljetti hu. Ma stajtx nifhem x'kien taħ, imma mbagħad innotajt li dan il-ġen kollu kien għal ċinema partikolari li kien hemm fil-Belt. Issa beda jidħol il-Belt kuljum u tajtx kemm rajt films li ma kellix ħsieb li nara għax kien iġenninni hu biex immorru. Darba staqsejtu, dan x'tak? Huwa ħares lejja, tbissem u qalli li se ngħidlek żommu għalik. Jien wettu li nagħmel kif xtaq. Imxi miegħi, qalli. U beda miexi lejn iċ-ċinema li tant kien iħobb imur fih. Hekk kif wasalna, qalli x'jidhirlek minna. Minn min staqsejtu? Dik it-tfajla. Jien ma ntbaħħx għal min kien qed jgħidli u bdejt inħares madwari. Kien hemm aktar minn tfajla waħda qrib tagħna u ma stajtx nifhem għal min kien qed jirreferi. Liema waħda? Staqsejtu. It-tfajla tal-biljetti. Qalli wiċċu jixal bil-ferħ. Mhix ħelwa jew? Kompla. Jien ħarist lejha. Kont rajta kemm il-darba, iżda qatt ma tajt każ
wisq tagħha, ta' bil-ħaq li kienet sabiħa, forsi ma kienitx it-tip li kienu jogħġbu lili, imma kienet tfajla ħelwa ħafna. Kemm nixtieq nibda noħroġ magħha, stqar miegħi. Ejdilha, qedtlu jien. Nistħi, qalli. Imma jekk ma turjiex, din mhux se tkun taf qatt li inti għandek grazzi magħha, komplejt nargumenta jien. Imma la nistħi, reġa' qalli. U dakinhar bla ħsieb ta' xejn dħalna naraw film. Ħabibi baqa' jmur f'dak iċ-ċinema daqqa biex jaqta' l-biljetti, daqqa biex ta' parsi jisaqsi xi ħaġa lil dik it-tfajla. U xi kultant konna mmorru faċċata biex hu jkun jista' joqgħod jitpaxxa biha mill-bogħod. Imma kien kuntent, għax kultant il-bniedem ikun aktar kuntent meta jkun qed jixxenna għal xi ħaġa sabiħa u l-ħolma biss li xi darba qatt tkun tiegħu taf tagħmlu kuntent. U ħabibi jekk kien, naħseb li kien jippreferi jibqa' kif kien, jgħix fil-ħolm, bit-tama, milli jagħmel il-mistoqsija li t-tweġiba tagħha wara kollox setet tkun le, kien jgħix għal dawk il-mumenti li fihom kien jara wiċċ it-tfajla, xara eswed tuta, għajnejha kbar u sbieħ, u xoftejn qishom minn bitra mill-aqwa pittur. Jekk xi darba ma jarajx għax ma tkunx daħlet xogħol, kien jagħmel il-buli u alla ħares min ikellmu. Jien biss kont naf minn xiex kien għaddej u kont bdejt nitħassru għax kont naf li issa kien tilef rasu warajja. U darba ġara dak li qatt ma konna nobsru, la jien u wisq anqasu. Kont ħalt il-belt biex nixtri ġakketta għax dik is-sena kienet qiegħda tagħmel kesħa mhux tas-soltu. Kif kont dieħel minn Triq ir-Repubblika dak iż-żmien magħrufa bħala Strada Reali, niltaqa' ma' ħabibi. Kien jidher ħajjien, wiċċu isfar mewt. U ma rridx wisq biex nintebaħ li kien ġralu xi ħaġa. Kien qisu l-iskantat u bil-kemm induna bija. Hawn, waqqaftu jien hekk kif għadda minn ħdejja mingħajr ma waqaf. Laqqas kont rajtek, qalli. Ġralek xi ħaġa? Staqsejtu. Iva, weġibni għajnejh mimlijin dmuħ. Mela x'ġara? Illum ħadd l-akbar xokk ta' ħajti, qalli minn taħt l-insin. Imxi mmorru nieħdu kafè x'imkien u għajdli kollox, stedintu jien. Kienet kesħa x-xoq il-għadam u ħsibt li jkun aħjar jekk immorru x'imkien għall-irdos. Ħabibi kien qed jirtot mhux biss bil-kesħa li kienet qed tagħmel imma wkoll b'dak li kien għadu kif ġralu. Ma qallix le, dħalna f'każin tal-banda fejn ġieli konna mmorru nilagħbu l-biljards u poġġejna bil-qiegħda fil-bar. Ordnajt żewġ kikri kafè u xi pastizzi u lestejt ruħi biex nisma' x'kien ġralu ħabibi. Illum dħalt il-belt, ftit kmieni aktar mis-soltu, u mort ħdejn iċ-ċinema biex nara x'film skarġin il-ġimgħa d-dieħla. Kif kont hemm, tieqa f'karozza u minna tinżel dik it-tfajla tal-biljetti. Kif taf, jien qatt ma kont rajta barra fit-triq għax dejjem rajta b'dik il-kaxxa bil-qiegħda fuq dik il-banketta għolja. U kif rajta, inħsatt. Kważi ħassni ħażin. Dik it-tfajla ma timxix. Saqajja osra qishom kien hemm missiera magħha li jiena tinżel u rifaħħa sakemm daħħalha fil-kaxxa fejn taqta' l-biljetti. U hawn waqaf. Ma filax jitkellem iktar. Il-ħolm kollu li kellu qeb u tfaċċat kies ħasilġ quddiem wiċċu ir-realtà kifra. Ma kontx naf x'naqbad ngħidlu u biex inkun hekk xi ħaġa l-issint is-soltu espressjoni li nużaw meta nisimgħu b'xi ħaġa li xejn ma tkun sabiħa. Jiddispjaċini, imma m'hemmx tagħmel. Għandha wiċċa tant sabiħ, qalli. Veru, imma id-dinja hekk hi. Dakinhar insejt il-ġakketta u bqajt ma' ħabibi sakemm morna lura lejn id-dar. Kien ħada bi kbira wisq u għal żmien twil ma setax jiġi ftiegħu. Imma żmien ifejjaq u ħabibi nesa kollox meta dik it-tfajla ma deritx iktar fil-kaxxa tal-biljetti. Wara kont sir naf li kienet sabet xogħol aħjar
f'waħda mill-fabbriki li kienu qed jiftħu dik il-ħabta. Kif ra l-ħajja? Kif ra l-imħabba meta ma tilħaqx il-milja tagħha?